Il-Gvern permezz tal-Ministeru għall-Iżvilupp Sostenibbli ħabbar li bdew jitpoġġew water dispensers madwar pajjiżna. B'dawn il-water dispensers wieħed jista' jimla litru ilma għal 20 ċenteżmu fl-xkun li jista' jibqa' jintuża. Dan tħabbar mill-Ministru Mirjam Dalli li spjegat li se jkompli isaħħaħ l-impenn ta' pajjiżna sabiex jitnaqqas l-użu tal-plastik. Dan il-proġett qed isir mill-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma u diġà tpoġġew ma' 70 dispenser fl-Isptar Mater Dei. Intqal ukoll kif b'kollaborazzjoni mal-Ministeru għall-Edukazzjoni se jkunu qed jiżdiedu 200 dispenser fl-iskejjel li se jkun bl-aħlas ukoll. Qegħdin naraw li ikollna sistema fejn innaqsu l-użu tal-plastik. Ħafna nies meta jixtru l-ilma awtomatikament jixtru fl-ixkun tal-plastik, però issa għandna alternattiva oħra fejn nistgħu f'lokalitajiet differenti nkunu qegħdin nimlew il-fliexken tagħna bl-ilma u allura awtomatikament nkunu qegħdin naraw li jkollna konsum ferm aktar responsabbli. Il-Ministru Dalli qalet li permezz ta' dawn id-dispensers se tkun qed titħeġġeġ bidla fil-mentalità. Dawn id-dispensers pubbliċi se jkunu qed jitħallsu permezz ta' karti ta' kreditu contactless. Il-prezz tal-ilma se jkun 10 ċenteżmi għal nofs litru ilma, 20 ċenteżmu għal litru ilma u nofs litru ilma sparkling u 40 ċenteżmu għal litru ilma sparkling. Intqal kif dan il-proġett huwa parti minn proġetti li qed tagħmel il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma. Dawn id-dispensers ħajkunu qegħdin isibu rruhom fil-lokalitajiet differenti ta' Malta u Għawdex. U l-iskop ta' dan il-proġett huwa li aħna nagħmlu l-ilma iktar aċċessibbli għal kulħadd.